Min kien jordna r-rikonsiderazzjonijiet tal-Bord Mediku kontra il-liġi? Kif kienu jiġu approvati fit-dipartimenti li taħt ir-responsabilità tiegħek kontra il-liġi? Huma dawn iż-żewġ domandi li staqsa s-sibt filgħodu lill-Ministru Michael Falzon, l-eks xufier tas-Segretarju Parlamentari Andy Ellul, Roger Aġus. Aġus jinsab akkużat flimkien mal-eks deputat Laburista Silvio Grixti u oħrajn bl-involviment tiegħu fl-iskandlu tal-benefiċċji soċjali miljuni ta' euro jittieħdu b'mod illeċitu minn but il-poplu Malti Wawċi f'benefiċċji li persuni ma kinux intitolati għalihom. U għamel dawn id-domandi indirizzati lil Falzon wara li fil-jiem li għaddew quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello nstema jekk ċertu Mark Kallejja, person of trust tal-Ministru Falzon magħruf ukoll bħala Gulija, kien xqu illi ordinary considerations għal dawk li ma kinux jgħaddu mit-test biex jieħdu l-benefiċċji u kien ukoll jibgħat screenshot minn fuq il-mobile u jorna lil bord biex min ma jkunx għadda jispiċċa jgħaddi u jieħu l-benefiċċji. Fix-xhieda tiegħu id-Direttur tas-Sigurtà Soċjali qal illi ma jafx dwar dan. Wara tali allegazzjonijiet li jisset jimplikaw direttament lill-Ministeru għas-Sigurtà Soċjali, sissa ma waslet ebda ċaħda. Sissa jidher li hemm il fuq minn 200 każ investigat mill-Pulizija bil-lista mistennijat kompli tiżdied. Fost il-persuni li benefikaw minn dawn il-benefiċċji soċjali li ma kinux intitolati għalihom hemm mara li kienet tniżlet bħala paralizzata li ma mara madankollu qudiem il-Bord Mediku daħlet timxi. Minkejja dan xorta waħda ngħatat il-barka biex tingħata l-benefiċċji. Sissa ebda ċaħda min-naħa tal-Ministru Michael Falzon jew mill-Ministeru bid-domandi jkunu ċari min kien jitlob lil Bord Mediku biex jirrikonsidra talbiet mhux aċċettati u kif kienu jiġu approvati. Matul ix-xahar ta' Marzu, Roger Aġus kien fetaħ protest ġudizzjarju firmat mill-avukati Jason Azzopardi u Chris Buzzietta fil-konfront tal-Prim Ministru Roberta Bela, l-uffiċjal tal-whistleblower f'Kastilja, l-avukat tal-Istat, l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija wara illi talab darbtejn għal protezzjoni ta' whistleblower li ma talbiet ġew injorati. Dan kif Aġus rrid jikxef aktar każi ta' korruzzjoni u minflok ingħata widen spiċċa attakkat. Tat il-poplu li ġie frodatu li huwa l-vittma f'dan kollu għadu qed jistenna tweġiba.